L-għada li ġie siġillat ftehim storiku bejn Malta u Manchester United istit filgħodu l-linja tal-ajru nazzjonali Air Malta uffiċjalment laqat ajruplan ġdid ieħor tat-tip Airbus A320 Neo ftit tal-ħin qabel titira lejn Londra. Dan huwa t-tieni ajruplan ġdid għall-Air Malta dan is-sajf wara li ftit tal-ġimgħat ilu kien wasal ajruplan ieħor ta' dan it-tip biex issa telgħu għal tlieta n-numru ta' ajruplani ta' dan it-tip. L-ewwel titira b'dan l-ajruplan kienet dik lejn l-ajruport ta' Frankfurt il-ħamis li għadda. Il-kap eżekuttiv tal-Air Malta, l-kaptan Clifford Katkuti, spjega li f'dan l-ajruplan saret enfasi li jiżdied l-ispazju fil-kabina għal passiġġieri kollha. L-ispazju li hemm bejn saqajk u sitta quddiemek. Żidnieh kif billi ħadna option li ħanejdu hekk it-toilets ta' wara ġew relocated għal pożizzjoni differenti li ħallow il-manifattur l-Airbus joffru iktar spazju fil-kabina u dak l-ispazju ħadnieh billi żidna l-pitch u żidna l-kumdità għal passiġġieri tagħna. Il-kaptan spjega wkoll li dan l-ajruplan huwa l-ewwel wieħed fil-flotta mar bl-infrastruttura tal-Wi-Fi abbord li se jibda jkun disponibbli fil-ġimgħat li ġejjin. Dan fil-waqt li hemm tagħmir biex wieħed jiċċarġi l-aġġeġġi personali. Iċ-ċermen tal-Air Malta n-notar Charles Manjon sostna li l-Air Malta s-sena li għaddit bdiet pjan biex sal-2022 tinvesti f'ajruplani ġodda li fost l-oħrajn inaqsu b'mod effettiv l-ispejjeż tal-operat. Għandu savings ta' 24% fuq il-fuel. Il-carbon footprint tiegħu huwa ħafna inqas, allura ċ-charges tagħna jkunu inqas minn noise pollution fejn jiġu ċarġjati f'ċertu airports Ewropej ukoll innaqsu jew attwalment neliminaw. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi esprima s-sodisfazzjon tiegħu u qal li s-sena d-dieħla se tkompli l-qalba tal-flotta lejn din il-familja tal-ajruplani f'pass ieħor ta' tkabbir tal-linja tal-ajru Maltija. Fakkar ukoll fil-mira li l-Air Malta tibda ttir lejn destinazzjonijiet il barra mill-Ewropa bħal Mumbai u New York. Qed inħarsu wkoll qed nagħmlu l-każ tal-business case biex ninvestu f'żewġ ajruplani tat-tip 321 Extended Range. Dan l-istudju qed iseħħ u naħseb li fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se nkunu qed inħabbru id-deċiżjoni tagħna. Madankollu huwa wissa li biex dan iseħħ hemm bżonn ta' paċi industrijali mal-Unions kollha. Fid-dawl tal-kwistjoni mal-Unjon tal-Bdot il-Alpa dwar it-talba tagħha ta' 700,000 euro għal kull bdot, il-Ministru Mizzi tenna li din it-talba mhijiex aċċettabbli. Fisser li jekk minħabba din il-kwistjoni l-Air Malta ma tkunx tista' topera titjiriet lejn postijiet aktar imbeda, il-Gvern se jesplora possibbiltajiet li dawn it-titjiriet ikunu operati minn kumpaniji oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.